bħallum 110 sin ilu f'jum is-Salvatur tweled l-eks Prim Ministru u mexxej Laburista il-Perit Domingos Mintoff Bormla u serva bħala Prim Ministru f'erba' leġislaturi differenti u kien ir-raba' mexxej Laburista. L-involviment tiegħu fil-Partit Laburista kien fil-Gazin ta' Bormla wara li serva bħala Segretarju Ġenerali tal-Partit u kkontesta l-ewwel elezzjoni ġenerali dik tal-1947 fl-ewwel Gvern Laburista. Il-Perit Mintoff kien deputat Prim Ministru u Ministru responsabbli mix-xogħol u rikostruzzjoni wara t-tifrik li ġarra pajjiżna fit-tieni gwerra dinjija. Huwa nħatar bħala mexxej Laburista f'Ottubru tal-1949 u baqa' jmexxi il-Partit Laburista sa Diċembru tal-1984. Mintoff ġie elett tal-ewwel darba bħala Prim Ministru fl-1955 fejn Gvern Laburista daħħal ammont kbir ta' miżuri soċjali. Fis-sittinijiet, il-Partit Laburista taħt Mintoff baqa' b'saħħtu minkejja li l-Knisja imponiet id-dub il-mejjed. Fil-fatt fl-elezzjoni tal-1962, 51,000 persuna kienu ivvutawlu. Dawk li baqgħu magħrufin bħala is-suldat tal-azzar għal kuraġġ u determinazzjoni li kellhom f'dawk iċ-ċirkostanzi diffiċli. Fl-1971 il-Partit Laburista immexxi mill-Perit Mintoff reġa' ġie fdat mill-maġġoranza l-poplu hawn beda jinnegozja mal-Gvern Brittaniku biex jiġi rivedut il-ftehim ta' difiża li wassal biex eventwalment fl-aħħar ta' Marzu tal-1979 ingħalqet l-aħħar bażi militari fuq ardna. Il-ftehim ġie ffirmat f'Marzu 1972 fejn il-Gvern Brittaniku kien obbligat iħallas ferm aktar minn qatt qabel. F'Diċembru tal-1974 Malta wkoll saret Repubblika u kellha l-ewwel kap tal-Istat li kien Malti. Fil-31 ta' Marzu tal-1979 seħħet dik li Mintoff seħħilha bħala l-akbar festa li qatrat Malta meta l-aħħar forzi militari Ingliżi ħallew pajjiżna darba l dejjem. Mintoff kien l-aktar membru li qatt serva fil-Parlament Malti għal 51 sena u matul il-karriera politika tiegħu kellu qalbu ferm il-politika soċjali b'mod partikolari biex jgħin lill-faxex tisfel tas-soċjetà u l-klassi tal-ħaddiema. Il-Perit jibqa' magħruf ukoll għalkemm il-darba tkellem favur il-paċi u s-slim, partikolarment meta fis-summit tal-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE ta' Helsinki baqa' infakkar id-diskors storiku tiegħu meta sostna li l-paċi fir-reġjun tal-Mediterran kienet mill-aktar kruċjali. Minkejja li l-mexxej Bormlis ħalla din id-dinja fl-20 ta' Awwissu ta' 14-il sena ilu, il-legat tiegħu jibqa' jgħix fil-pajjiż sal-lum il-ġurnata, inkluż dak kollu li stinka u wellet u llum jitqies bħala normali fil-ħajja tagħna ta' kuljum.